Eżiż aħwa ta' u familja, ħbieb, partners ta' River of Love, grazzi li lejla tinaqdu magħna ġewwa River of Love. Nemmen li dal-messaġġ li ħad isimgħu lejla ħajkun ta' inkoraġġiment għalikom u llum nixtieq nintroduċilkom għal dawk li forsi ma qatt ma ntqajtu miegħu fuq il-Facebook, fuq il-YouTube. Dan huwa t-tifel tiegħi, infatti jtini naqa' xebħa. Halleluja, infatti għandu għajneħ ċelesti bħal missieri. bħal missieri ħareġ, missieri naturali. Amen. Imma dan huwa Brandon, huwa ħija fil-bulej, ħabib u ħu u ibben verament fil-fidi. Ilu parti mill-familja River of Love kemm ilek? 14 sena, kemm għandi żmien eżatt isna. Jena għadħdek biex nitrużak fl-imkien. Halleluja. Il-mulej jibirikom permezz ta' Brandon u l-kelma li l-mulej għandu minnu l-lum. Halleluja. Love you. Thank you, Pastor. Gloria lil-mulej. Halleluja. L-ewwel ħaġa nixtieq nfakkarkom aħwa biex tiftakru kemm il-mulej huwa kbir. Ftakru li aħna edinaw, maħniex edinaw għall-lob, imma edinaw biex nkunu parti minn familja li taqadna u s-saħħaħna. Importanti li narfu l-eruq tagħna fejn edin, importanti li nkunu ċerti li aħna rridu nkunu parti mis-saltna ta' Kristu. Maħniex edin f'loba, maħniex edin f'ħin moħli, imma edin f'ħin prezzjuż iktar minn qatt qabel. Għaliex edin fi żmien fejn ħafna nies għaddejjin minn struggles fil-ħajja tagħhom, anke sfortunatament minħabba dan il-mart li huwa għaddej madwarna. Imma aħna ma nistawx inċedu għal dak li d-demonju jgħat jagħmel. Imma rridu nqumu nkunu fuq l-ewwel frontiera ta' quddiem biex nuru x'kapaċità u l-qawwa ta' Alla u ta' Kristu f'daqqa ma' qudiem fina. Kristu jgħix ġo fina, ma jgħix hemm barra ma jgħix ġo fik. Mela jekk Kristu jgħix ġo fik, int ma tista' qatt tiċċedu ta' allura. Illa li Ġesu meta affrontawh dejjem mexaw il quddiem u tkellem, ma beżax wera l-identità tiegħu, ma beżax juri li hu l-liben tal-Alla l-ħaj. Ma beżax juri għal xiex ġi. Mela aħna m'għandniex għal xiex nibżaw nuru aħna minn aħna għal Kristu. Jekk aħna nibżaw, id-dinja ħateqpa jista' jkun li ma tarfux. Tgħid xemm il-pastor, tgħid xemm Brandon, tgħid xemm maħwara, imma ftakar li jista' jkun int l-aħħar persuna li dak il-bniedem iltaqa' magħha. Taħlix ħin, ittieħ ċans jasal għada, għax jafada dak il-persuna miet. U inti stajt kellimtu dak il-persuna mal-infern, ma jista' jkun li int kellimtu minn flok taraħ mejjed taraħaw River of Love ifaħħar il-Kristu miegħek. Iċċedix jekk forsi għax ma ġiex illum, taqtax qalbek, kompli fitxu, kompli xandallu l-kelma ta' Kristu. Mingħajr ma tieqaf, mingħajr ma taħseb f'affarijiet oħra. Iqpa ħares lejn x'qallek il-mulej, ħalli l-mulej jitkellem minn fommok, tippruvax taħseb sa tgħid. Imma ħalli l-mulej jitkellem dak li jixtieq iwassal għal dik il-persuna. Ħafna drabi qabel nitkellmu aħna nibdew ngħidu ma x'ħanejt, kif ħanwassal il-messaġġ, kif ħanejdlu bniedem, tmur titkellem miegħu u mbagħad tispiċċa qas biss tieqaf. U dak il-bniedem jgħidlek il-laħwa minn kif qajt li moħħillum. Minn fejn nibdew minn fejn nispiċċa. U waħda mill-affarijiet l-lum poġġi li f'qalbi l-mulejma li l-ewwel ħaġa nixtieq nirringrazzja l-pastor li tani din l-opportunità anke u l-pastor Marjella u l-bqija tagħkom li qegħdin hawnhekk ukoll. Nixtieq nirringrazzjakom ta' din l-opportunità kollha. Imma ma li tlabt il-mulej u għetlu fuq xiex tixtieq li nitkellem mis-Sir Qaddis għetlu għax irrida vera tkun minnek mulej ma rrid li jkun xejn minni mis-Sir Qaddis. U fakkarni fil-jien u l-identità. Ħafna drabi aħna l-Kristjani nitilfu l-identità tagħna fi Kristu aħwa. U nċedu u nibdew nuru identità falsa li mhux suppost aħna fiha. U għalhekk ħanibda bit-testimonjanza tiegħi fil-bidu li ġejt ġol knisja u ħanejdha għaliex ħassejt il-mulej li għandi nixxerjaħa ħassejtha ħafna. Prattikament jien kont bniedem illi kont nattendi knisja, prattikament kont immur għax ommi kienet tgħidli biex immur. Nirringrazzjahha li dejjem tatni tagħlim xorta fuq il-kelma talla. Imma dejjem ħarist lejn Alla l-missier bħala Alla kattif. Bħala Alla li rid iweġġani, apparti li rid iweġġa lil ħaddieħor, ħabba li kont nara l-mart, il-faqar, id-dwejjaq, l-uġieħ. U dawn l-affarijiet jien kollha kont nitfaħħom fuq Alla. Li huwa t-tort tiegħu ħabba fih li qed jiġri, imma lid-demonju sfortunatament insejtu. Insejt li għatem, insejt li qed jipprova jagħmel affarijiet biex ikisser. Imma jien f'moħħi kelli
li dan Ġesu qed jiġi kelma tinstema' qed jiġi għala biebu minn din id-dinja minn nies li qed jgħixu hawn. Imma suppost qed jgħid li jħobbhom. U jien kont ngħidlu ma' mulej, int kif tista' tgħid li tħobbna jekk dawn in-nies għaddejjin minn dan kollu? U jiena ma rridx nisma' fuq iktar fuq Ġesu, għalkemm kont imur niftaħ il-Bibja u nfittex fuq meta twieled Ġesu u fuq meta miet Ġesu. Jiġifieri l-aċċ hemm kien. Imma il-platt tal-ikel ma kienx qed jiġi servut tajjeb. U waħda mill-barkiet li għandi f'ħajti hija din il-Knisja. Illi kull darba li ġejt dejjem sibt set menju minn fejn għażel x'niekol u x'nieħu. U li qatt ma ħriġt minn hawn bil-ġuħ. Imma il-ġuħ li kelli biex nerġa' nidħol niekol. Illa għaliex dejjem hemm xi ħaġa isbaħ, dejjem hemm xi ħaġa li tgħinni nikber, dejjem hemm xi ħaġa li tgħinni nqaċċa xi ħaġa mill-ħajja tiegħi li ma toġobx il-sidi. U kien hemm persuna nirringrazzja l-mulej għalih għaliex li kieku ma kienx hu jien min ixjataw, kont qatt ma rajt il-programm, ma rajt xejn. U offrili li konna niltaqgħu żgħar u offrili li niġi miegħu ġo post fejn hemm iż-żgħażagħ ħaniltaqa' maż-żgħażagħ għalli hija miegħi għalli xejn ma toqgħodx waħdek kienet għadha kif mietet in-nanna d-dar kien hemm naqa' problema għaliex ommi u anke tzija kienu għaddejjin minn żmien ta' depression allura ma kienx faċli. U xi ħaġa li qiegħda f'qalbi kienet il-ġurnata l-erba' u kien il-5 ta' Awwissu li hija l-ġurnata tal-birthday tiegħi. U għallim xi miegħetlu iwetlu xejn tal-birthday ma noqgħod ġewwa mmur x'imkien u nieħu pjaċir. U wasalna l-gżira, konna għadna l-gżira, u niftakar kien hemm xi żgħażagħ barra u laqgħuni u bdew ikellmuni u dak il-ħin qed bħal speċi l-aħwa xi pjaċir kemm hawn minnu warrajt u hekk. U dħalna ġewwa u bdew ġejjin in-nies minn kull età u f'daqqa waħda l-ieħor qed smetlu sa fejna fien mhux żgħażagħ qed li ħankunu. Qedlu jew daw il-ġenituri tagħhom qegħdin jeħtluha biex joqgħdu jaraw x'jagħmlu bħal speċi qedlu x'in ommi ma ġietx hu. Ma nafx suppost nagħmel għax hu ma qallix li aħna sejrin biex infaħru lil mulej u hekk. Imma sadattant daw in-nies bdew jgħiduli li ħajtek ħadd inbidel, ħadd mur għall-aħjar, inti ħadd tikber, ħassir persuna toħġob iktar il-mulej, bdejt ngħid imma daw x'inhu fiex ħanoġbu żied il-mulej, x'ġejt nagħmel bħal speċi. U niftakar daħal il-pastor u laqgħuni mal-pastor kienu jien meta qaluli li qalli li huwa pastor qasset tiddulli għax qatt ma kont smajta din il-kelma fis-sens għalija kienet xi ħaġa stramba u xerrajtu polit qed tillaħwa dal-lider qed mela aħseb wara kemm ħajġru jiċċajta magħna bil-ġlek bl-ingravata. Ġifieri dak il-ħin jien qed naħseb hu xi naqażin mhuwiex ta' imma dak il-ħin hekk il-verità. U grazzi mulej bida l-kant u il-kant minn l-ewwel fetaħ li qalbi biex nibda nkanta ma stajtx nissapporti xi ħaġa minn ġewwa bdiet toqmos qisu bħal blajt xi kangaru jew żrinġ u ma nistax nieqaf u l-kant iktar ma bdew ħirġin kanzunetti iktar qalbi bdiet tfur. U beda l-messaġġ u l-messaġġ nista' nassigurakom aħwa li bħal madu sal-lum minn x'in kien beda sa x'in spiċċa ma stajtx naqla għajnejja minn fuq il-pastor. Għalkemm għax jien nixbħu ħelu bħalu ġifieri ma stajtx naqla għajnejja minn fuq il-pastor fuq il-messaġġ li kienet jgħid. U dakinhar uża vers li bqajt nozzu f'qalbi għaliex kien il-vers li bidilli l-identità tiegħi aħwa. John 3:16 għax għallek ħabb id-dinja li talibnu l-waħdini biex kull min jemmen isalva u jkollu l-ħajja ta' dejjem. U dak il-vers kien dak il-vers li fetaħ li l-pajpijiet tal-ilma ta' għajnejja u ma stajtx niqaf nikbi. Ma stajtx. Hemmnuni aħwa ma stajtx. Ma stajtx u ġew xi aħwa fl-aħħar qaluli biex ngħid it-talba tas-salvazzjoni, ningrazzja l-Alla għalihom li ġew fuqi huma, ma kelli għalfejn fittex il-ħadd, għanquni magħhom, ringrazzjaw il-mulej għalija fejn jien ma għamilt xejn. Jien kull ma għamilt mort, poġġejt bil-qiegħda smajt u għall-grazzja tal-Alla rċivejt. U aċċettajt dak li rċivejt. Għaliex importanti aħwa mhux biss li npoġġu bil-qiegħda, imma li naċċettaw li nirċievu dak li qegħdin nisimgħu. U wara li talbu fuqi qisu bħal piż kbir inqata' minn miegħi. U minn dak il-ħin l-ebda tip ta' dubju ma baqa' f'moħħi bejni u bejn il-mulej. U dak il-kapitlu, anka x'immort id-dar, anka x'immort biex norqod, mort tal-ewwel darba nerġa' biex nitlob lil mulej.
Imma din id-darba m'hemmx talba li kienet monotona xi ħaġa li għax tallimta. Kienet xi ħaġa li din id-darba din it-talba kienet ġejja mill-qalb. U kont naf li issa d-darba minix qed nitkellem biss ma' Alla. Issa d-darba qed nitkellem ma' missieri li għażel li adottani wara li jien kont abbandonajtu u tajtu bis-siq u għajjartu. U dik fakretni aħwa llum kemm Ġesu meta kienet jiġi majjar u msawwad. Ftakart li dakinhar jien kont qed nagħmel bħalhom. U għalhekk fakkarni fl-identità li hemm bżonn ikollna aħwa. Illa għaliex mingħajr dik l-identità fi Kristu ħanċedu naqgħu lura u nitfarku. U minn dikinhar law emnuni aħwa. Għaddejt minn battalji, għaddejt minn ġlied fil-ħajja tiegħi. Sa ftit ilu anke l-pastor jaf bis-sitwazzjoni kien hemm persuna fil-familja tiegħi missieri li kien għaddej mill-kanser ukoll. It-tobba qalulu li ħajkun hemm konsegwenzi jista' jkun wara. Nirringrazzja lil Fabien li waħda mill-iktar nies li kienet miegħi f'dawn il-momenti fejn talbet miegħi, tlabna flimkien fuq missieri, għenitni anke nkomplu nieħdu ħsieb il-youths. U kienet mezz ieħor biex jien b'saħħti, ġifieri aħwa l-aħwa u l-familja fi Kristu anke l-pastor kien iċempilli u jagħmilli kuraġġ u jitlob miegħi. Kienet weġa għalija x'ma stajtx niġi hawn flimkien anke ma' Fabien kont ngħidha kemm nixtieq mmorru l-fellowship u ma nistgħux ħabba li missieri kien jgħid l-ITU. It-tobba jgħidu li għax baqalu biex iqumu jiena u Fabien nduru kontra magħhom u ngħidulhom missieri ħajqum għad, issa ħajqum, issa. Huma jgħidu mod u aħna ngħidu ieħor. Infatti qabel l-operazzjoni għalunna li xinħarġu mill-operazzjoni għalunna din qatt ma rajna bħala. Li ħdimna b'mod illi l-ġisem waħdu għaqat lilu nnifsu. U dan ġara illa għaliex żammejna sodi fil-fidi. Żammejna sodi xtejt l-iskrittura. Fejn il-kelma tgħidlek li jekk inti tiddikjara f'ismi, inti tara dik il-muntanja timxi terfa' ruħha u tintrefa' l-baħar. Di jibsa li nara muntanja terfa' ruħha u tinxteħet il-baħar, jibsa x'mhix ħaġa normali, mhix ħaġa naturali li tara tsir. Imma għalhekk ma kienet xi ħaġa li deret impossibbli li ssir fuq missieri u saret. U mbagħad wara reġa' ħareġ. Illa li x'id-demonju m'għandux ħalib, ovvjament, għax fl-infern ħajinxef bin-nalliem. Ġifieri ovvjament m'għandux ħalib tajjeb. Imma meta reġa' ġie attakka lil missieri li t-tobba rġajt qedtilhom li għal darb'oħra missieri jerġa' joħroġ rebbieħ. U rġajna tlabna, ma waqafniex, u rġajt qed il-pastor u bqajt nattendi u bqajt inkompli nitlob u niddikjara anke ma' żgħażagħ oħra u nirringrazzjahom jekk qegħdin jarawna u anke minn hawnhekk li talab miegħi, illum il-ġurnata reġgħu qalulna li dak il-kanser qed jixrinkja. Qedtlhom mhux qed jixrinkja, qed jisparixxi. Illa għaliex jekk jixrinkja baqa' biċċa. Imma minn dik il-biċċa ma baqa' xejn. Għax jiena nemmen f'sidi. Jiena nemmen li dak li wedni sidi ħajtijuli. Illa għaliex ebda missier ma jagħti l-valenu lill-uliedu, imma jagħtihom iż-żelu li għandhom bżonn fil-mument li inti tikber minn glorja għal glorja. Għaliex? Illa għaliex jekk aħna nħarsu lejn minn xi aħna għaddejjin, m'intix ħatikber. Ma tistax tikber. Għax inti dejjem qed tħares lejn dak iċ-ċint li għandek quddiemek. Imma meta inti tħares x'hemm wara dak iċ-ċint, meta inti tħares x'glorja hemm warajja li qed tilestilek il-mulej, hemmhekk inti tqum u tgħidilha le di tista' tersaq minn nofsa xi ħanaddim minnha. It-triq dejqa aħwa, it-triq dejqa, ħafna dejqa, imma it-triq tat-telfinija wiesa. Intu għaddej fi triq id-dejqa jista' jkun issib xi ħofra u taqa'. Imma x'ħin taqa' bħalma Pietru meta ċeda l-fidi tiegħu waqaf l-ilma. Ġesu ta' ħideh. Ma qalx għax waqaf il-fidi, imma ta' ħideh. Ġabru mill-ilma u ħarġu lura. U reġa' ħan-nifs u ħarruħ Pietru ma qatx jinkwieta x'kien ħajereq, imma għandna il-Ġesu miegħu. Nemmen li Ġesu għanqu miegħu. U hekk jgħannaq lin-naħwa meta nkunu merqin hemm itina jdejħu jollina. Forsi m'intix taraħ bl-għajnejn naturali, imma serraħ rasek li qed janqek żgur il-mulej jekk inti tħallih ikun il-missier tiegħek. Dik hi l-identità aħwa li meta toħroġ u xandar il-Kristu kull fejn tmur ma jarawx lilek, ma jaraw il-Ġesu.
Biex ebda glorja ma nieħu jien l-ewwel wieħed. Len xi m'għandi għalfejn nieħu ebda tip ta' glorja. Imma l-glorja joħodha Sidi. Illa dak kollu li qed insir permezz tal-Ispirtu Santu. Bil-bidla li hu jidħol u jagħmel fik jekk inti tħallih ikun is-situ salvatur ta' ħajtek fuq dak it-tron ta' qalbek. Jekk m'intix lest li tħalli l-Ispirtu jaħdem, I'm sorry għal dawk iċwieċ li jgħidulek jien ma nistax ninbidel. I'm sorry. Qed tkun ċuċ ċebit tikka kbira. Illa lix int veru ma tistax tinbidel. Għandek raġun. Għal darba għandek punt. Ma għandek ħafna punti jippuntaw lejk illa lix huwa l-Ispirtu Sant li jiġi jibdel, iqaċċat u jnaddaf. Ejjew immorru Ġwanni 1:12. Ġwanni 1:12. U dan il-vers huwa sabiħ ħafna għaliex il-mulej jitkellem għalina. Imma lil dawk li laqgħu tagħhom is-seta li jsiru li Alla. Dawk li jemnu f'ismu li twildu mhux mid-demm, anqas mill-ġibda tal-ġisem u anqas mir-rieba tal-bnedmin, iżda minn Alla. Aħwa, issa li tajna ħajjitna l-Kristu ma twilidniex iktar minn bniedem. Erġajna twilidna fi Kristu. Erġajna twilidna f'dak li Kristu għadda minnu fuq dak is-salib. Biex jiena u inti nindafu u jitneħħa kull ħmiġ li suppost aqqas biss jistħoq inna mmorru quddiem Alla l-missier bih. Fejn qabel kellu bżonn jiġi sagrifikat il-ħaruf u seta tidħol persuna waħda biss. Meta Sidi miet, il-portira ċartet u l-qawwa tiegħu ħarġet, teżżet l-art. Mhux tal-li teżżet l-art biss, ma teżżet il-qlub li veru riedu lil Ġesu. U hekk kienet l-ewwel inkontru tiegħi mal-mulej. Teżżet qalbi. U mnalla teżżet qalbi l-aħwa ta'. Illa lix minn dik li teżżet sal-lum qatt ma ddili mir-rasi li nerġa' nħalli l-mulej warajja. Illa li xu li qatt ma ħallini warajh. Imma baqa' jiġri warajja, baqa' jitfal il-lixka sakemm jien batta u ħatta u blajta sa ġewwa. Biex illum imwassal oħrajn għal għandu. Aħwa mhijiex faċli. Taħsbux li dak li qed ngħid kollu huwa faċli. Taħsibx li hija faċli li titfaħħa f'moħħok biss illi inti l-will ta' Alla mhijiex faċli. Illa għaliex meta tħares lejk qed tagħmel ċertu żbalji, meta inti tara li għad għandek ċertu djufijiet, xi kultant tħossok li m'intix denju għal dawk l-affarijiet. Imma l-mulej ma qallekx li inti ma tiżbaljax. Il-mulej ma qallekx li inti mhux ħadd tiżbalja iżjed. Imma qallek li jekk taqa' ħalli dik il-ġurnata tmut, imma ħalli l-ġurnata tal-għada tibda ġdida. U li jfisser li dak li kont qabel issa miet. Inqata' lajn għandek ID card ġdida made from heaven. U ma hemm bżonn is-salib ta' Malta fuq ta' għax hemm is-salib ta' Kristu. Imma dik l-istess identità, dik l-istess ID card tgħinek biex meta tasal qudiemu ma tidirx int, imma jidher hu quddiem il-missier qablek. U jkun l-avukat tiegħek. U iwa ħanaddu min-nar biex niġu rfinati u niġu aħjar. U għalhekk irridu nobdu l-ubbidjenza u nkunu umli lejn il-pastors tagħna. L-ubbidjenza hija waħda mill-iktar armi importanti fil-Knisja aħwa. Li nkunu umli u nissottomettu lejn il-pastors tagħna. Illa għaliex hu għandu responsabilità fuqu aħwa.
illi aħna xi kultant ma nifhmuhx dak il-peace. Imma l-pastor jifhmu għax għaddej minnu. U għalhekk jien ngħidlu nħobbu lill-pastor tiegħi għax dejjem kien hemm għalija u dejjem kien lest li jiddefendini. Aħwa dik li meta inti tidħol f'identità anke l-post fejn tkun tmur juri l-identità tiegħek. U li meta titkellem inti jgħidulek kemm tixbaħ lil Gordon inti tidher fit-television. X'ġara? Ara, naf li ħelu bħalu ma. Imma mhux għalhekk biss, imma għax kliemu sar kliemi. Kliemu sar klimkom. Imma sar klimkom mhux għax qalu l-pastor, imma għax qalu Kristu permezz tal-kelma ħajja tiegħu. Mela, ħantikom eżempju, fuq ix-xogħol bdejt waħdi bħala l-ewwel Kristjan fuq ix-xogħol u ma kienx faċli ħawa. Ma kienx faċli hawn xi aħwa li ħadmu miegħi jew hekk ukoll. Ma kienx faċli. Illa għaliex il-fatt illi ħammur ġo post fejn m'hemm ħadd bħalek li jemmen bħalek. U f'daqqa waħda inti mort u ħatamel bidla radikali hemm ġew illa għaliex issa mhux jien dħalt hemm ġew ta'. Issa jien ħadd miegħi s-saltna tal-mulej. U jekk hemm id-dlam jien ma nistax neqpa' fih. Mela dak irid jinbidel mhux jien, huma jridu jinbidlu mhux jien. Illa li jien parti mis-saltna li ġejt imwassal saltna. Mhux hekk qal il-mulej. U għal min ġie l-mulej, mhux għal min hu marit. Mela hekk huma morda jien irid inkun hemm biex ngħinhom. Imma ma nistax inkun bħalhom. Nista' ngħinhom, nista' ntihom idejja ma nistax inkun bħalhom. Illa li jista' jkun jekk nipprova nkun bħalhom jaf jiġi mument li tkun weak. Taqa' mhux tal-li taqa' tal-li tiżloq u ma terġax tqum. Jiġifieri aħwa għejnu lil ħaddieħor, ħudu ħsieb ħaddieħor imma tinżlux magħhom. U din mhux bil-forsa nista' d-dinja manka meta taraw aħwa nista' nkun jien, f'isem Ġesu Kristu ma nkunx, imma nista' nkun jien li llum jagħtaw u għandi kontabilità li jagħtaw u li qed ngħid jotta lija. Imma jekk jien torbtux ruħkom fuqi, illa li xjien jista' jkun jiġi mument li naqa' bħalma waqa' aħwa oħra qabel. U ħabba meta jaqa' ċertu aħwa xi kultant ħafna mill-Knisja jaqgħu. Ħafna mill-Knisja jċedu. Għax ikunu rabtu idejhom mhux mal-kelma, imma mal-bniedem. U l-bniedem jiddisappuntak l-aħwa. Imma Alla ma jiddisappuntak qatt. Mela ma ħarsux biss lejn l-aħwa. Nutilizzaw il-xurxin, nejnu lil-xurxin, nitolbu ma' xurxin. Imma jekk inti tlabt ma' ħuk, titkażax fuq x'tlabt miegħu. Jekk ħuk għandu djufija, tipprovax tajru biha. Ftakar li xi darba wkoll tkun borża ta' żibel fl-art. Li jekk jgħaddi xi ħadd ma jiġborix. Jiġifieri ma' ħadd, inkluż jien, perfett biżżejjed li ngħajjar il-ħuti bid-djufijiet tagħhom. Imma nagħtu l-imħabba. X'inhu wieħed mill-ikbar kmandamenti li tagħna sidna? Ħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Mela aħna rridu nkunu ta' mħabba għal xulxin. Ħafna drabi naħsbu li Ġesu raqat. Ħafna drabi naħsbu li Ġesu raqat. Għax tlabtu xi ħaġa u għadni ma rajtix. Għax għaddej minn battalji ġo battalji. Ġesu raqat. Kombinazzjoni meta kienu fid-dajsa u kienet edha tereq f'dak il-maltemp. L-apostli bdew wersqu. Ħaneru, ejna! Ġesu kien riqet relax fuq il-poppa ta' quddiem. Min jaf kemm beda joħlom fil-missier u jiftakar kemm kien jieħu pjaċir fil-ġenna jittajjar. U kemm beda jara x'in ħajqum id-demonju kif ħajtwerwer u kemm ħajkun hemm tfal tiegħu f'xandru l-kelma tiegħu. U f'daqqa waħda semaħħom jgħidu. U qam. Faqqa subajħu t-tempesta waqfet. U baqgħu iċċassati leħ.
kif qam b'dik il-kalma kollha u waqqaf it-tempesta. U xi kultant aħwa fil-ħajja tagħna nkunu qegħdin naraw tempesta. U nistgħu narawha li ma tistax tispiċċa, li m'hemmx tmiem għaliha. Imma mbagħad meta niftakru li fid-dajsa hemm Ġesu, jibda ħireġ ir-raġġ tad-dawl tax-xemx u l-baħar jibda jikkalma, ma jaqpax iħabbat mad-dajsa, ma jaqpax ikissrek minn ġewwa, għax jerġa' jibda ħireġ minnek lajta tal-iljun. Terġa' tibda ħirġa lajta tal-liben li inti taf minnu missierek. U iwa tibżawx tedduh ladu. Illa Kristu wedek li hu taħt l-isem tiegħu irid imil. Mela kull marda li tiġi ġela tmil. Kull demonju li oppressak ġelu jitlaq u jmil. Uża l-awtorità li tak sidek u l-awtorità li tak missierek. Illa li xinti meta tkun tgħix ġodar u hemm missierek u missierek jgħidlek din id-dar tagħna jekk jipprova jiġi ħallil tkeċċih il-barra ma tħallihx hemm. Mela jekk aħna veru liedu, kif nistgħu nħallu li xi ħadd jiġi u jagħmel ħsara lill-kelma tiegħu? Qabel konna ngħidu billi nidaj ma jiġri xejn fit-triq, issa għalfejn ħaġa kera li jien noħroġ fit-triq u nitlob. Għalfejn ħaġa kera li jien noħroġ fil-pubbliku u nitkellem fuq sidi. Jien fuq ix-xogħol grazzi mulej ma waqafx inxandar il-kelma ta' Kristu. U llum il-ġurnata fil-ħanut indoqqu l-praise and worship ukoll. U kull min jidħol, ara intom jaqgħu li tmorru River of Love għax tad-diski ġieli smajthom fuq il-programm. Grazzi mulej, iwa hemm immurin. U malli jsemmu iwa jienu immur. Kemm int ferħan jgħidu li tmur hemm? Mhux bil-fors. Jekk hija d-dar tiegħi. Hija d-dar spiritwali tiegħi. Ma jien irid nibżalija. Jien irid nistieden oħrajn biex jeħtlu minn dak il-bieb. Jien irid narhom hawn bil-qiegħda. Mhux għan-numru ta' għax in-numru ma jiswa xejn. Imma li nara l-aċċ. Li nara li waqt il-praise and worship kulħadd jaqbes u jola u jfaħħar il-mulej. Li waqt il-praise and worship hemm nies qed jinħelsu hemm nies qegħdin ifiequ. Jien kont persuna aħwa li ma nemminx li persuna jista' jaqa' fil-qawwa t'Alla. U niftakar kien ġie brother minn barra u punta subaħ lejja. U x'inhi punta subaħ lejja inħares lura. Għax kull min ħareġ quddiem u talab. Wow! Jien qed mhux ħammur hemm imma. Jiġifieri. U ħriġt għax kelli noħroġ għax għajjat li 3 darbiet. U ħriġt qedlu mulej qedlu jiena ma nemminx illi nista' nħoss dak il-qawwa. U dal-persuna għalli tisfidax il-sidek ta' għedda kif jaqaf. Konnadna kif morna ħazzabuċ fil-bidu. Davide Galassi. U għalli tisfidax il-sidek li jista' jmissek bil-qawwa tiegħu. Għalli tinsix li anka Pawlu niżel għal-kubteħ qudiem sidu. Għalli avolja u kien jippersegwita lin-nies tiegħu għalli ma xorta qudiem sidu niżel għal-kubteħ. U għajatlu sidi mulej tiegħi Alla tiegħi. U hekk ġra li l-aħwata. Għax letteralment ma nafx ġara. Ma li naf żgur x'in qomt ħassejt nar kbir ma' ġismi kollu. Nar li ma nistax niddiskrivih. Li naħseb laqqas laqwa fjamma ma jirnexxilha taħraqni daqskemm ħaraqni dak in-nar minn ġewwa bl-imħabba. Mhux bluġieħ, bl-imħabba. Imma stajt nara l-qawwa t'Alla taħdem. Imma kont jien li qed inżomma lura. U ġieli kont noħroġ quddiem biex nara naqax. U l-ewwel darba li tlabt ma' persuna u waqgħed, kont qed nitlob bdejt sejjering. U kont ngħid imma dak irid tkun pastor biex jitlob ma' xi ħadd u jaqajsu bħal spaċi il-pastor qed jagħmilha. Mhux Alla. Dak ta' xin meta niftakar nidħak. Nidħak li bdejt sejjerek nipprova nsib ras il-persuna li bdejt nitlob magħha xin naf li dak kien itwal minni. Ġifieri possibbli xrinkja. Nixef. Imma dak il-ħin ħassejt il-mulej jgħidli għalli ftakar li meta inti tħallini jien idek issir idejja. Jien nagħmel ġubijiet kbar. Illa li x'u wedna aħwa qabel tala s-sema li aħna ħanamlu
aktar minn dak li huwa għamel. Illa li Ġesu ħafna nies imma wedna li aħna nilqu iktar. Illa li xissa Ġesu mhux f'wieħed jgħid imma fina kollha. L-Ispirtu li kien jammar fih qed jammar fina. Mela dak il-mod li hu kien joħroġ u jitkellem hekk qed noħorġu aħna u nitkellmu. Taħsbux aħwa li Ġesu ma kellu sfidi qudiemu. Ġesu kollha għadda minn sfidi. Waħda mill-ikbar kienet il-moment li nfiret minn Malla l-Missier fuq is-salib. Inħarsu fl-Iskrittura Ġesu qatt ma nqata minn mal-Missier. Qatt. Laqas meta kien fid-deżert ma nkwieta daqshekk Ġesu. Għalkemm kien bil-ġuħ, għalkemm kien bil-għaġġ, ma beżax. Jemmorru Mattew 4. Min vers 1. Mattew 4, vers 1. Imbagħad l-Ispirtu ħal il-Ġesu fid-deżert biex ix-xitan iġarbu. Ġifieri ara taħsbu li meta nkunu għaddejjin mill-isfidi, il-mulej ma jtihomniex biex nikbru fihom. U meta qed nikbru fihom, taf xi jfisser? Ħuk jew oħtok għandha bżonn. Għandha bżonna. U Ġesu baqa' sajjem għal 40 jum u 40 lejl u fl-aħħar ħadu l-ġuħ u resaq it-tentatur u qallu jekk int bin Alla ordna li dan il-ġebel isir ħobs. Kemm il-darba ġie fuqek id-demonju jgħidlek int veru l-wild ta' Veru int għandek dik l-identità. Veru dak li tgħid lil ħaddieħor li titlob għal ħaddieħor u jfiq. Għax dak ma fiqx tal-aħħar darba. Int mhux ukoll qabdek il-mart għandek il-COVID. Int m'intix li bent Alla. Għax int xitan. Dak il-mart kollu fuqek. Ġesu ma wedekx li joħodulek. Imma qed jinsa xi grazzja tiħalli l-mulej. Li b'dak li ngħaddej minnu ħambierek il-ħaddieħor. Iżda Ġesu wieġbu u di l-iktar sentenza li nħobb minn Ġesu. Għax hemm miktub il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Ġesu dejjem wieġbu lid-demonju li hemm miktub. Illa lix il-kelma tal-Alla dik li ġelu jiskot. Illa lix hu jaf xemm. Imma jafu koll il-qawwa li teżisti f'Alla. Li meta ħada kontrih jaf fejn spiċċa. Kellu ċans ma tilfu. U issa mhux kuntent li tilfu hu. Imma lil Adam u Eva daħal prova jtihom xi ħaġa li deret għasel illa li issa ħajsiru jafu x'inhu tajjeb u ħażin iktar ħajoġbuh lil Alla l-Missier. Kien wise għal darba. Imma li l-bniedem rebħu, imma li l-sidi ma rebħux. Prova jerbħu bil-mewt, imma l-qabar ta' sidi vojt. Ta' sidi vojt, tal-allat folot mimli. Illa dawk l-allat li krejaw għadhom hemm. Imma sidi m'għadux hemm, sidi qam. Jien sidi ħaj. Mela Alla tiegħi u Alla veru. Illa li x'għadu ħaj sal-lum u l-kelma tiegħu mhux tal-li ħajja, tal-li kif tiftaħ il-page tara professija tissir illum, oħra l-għada, oħra l-pitada, tħares lejn it-Testament l-Antik, nirringrazzja l-Fabjan li tħobb tal-limni iktar fuq u illa li xin it-Testament l-Antik nħobb ħafna l-ġdid u jitħobb l-Antik allura ngħidilha għallimni fuq l-Antik ħalli. Tikkaverjaw il-ġiex naħat. Allura meta nħarsu lejn it-Testament l-Antik, il-kelma tal-mulej qatt ma żgarrat u kull ma huwa sar fil-ġdid. U li qed fil-ġdid qed isir issa. Mela int qed tgħix il-kelma. U d-dinja sfortunatament qed tgħix il-kelma imma hija għamja bil-medja. Illa għaliex id-demonju
Jaf kemm sabiħa l-mużika. Jaf kemm sabiħa li jidher li kollox mixi tajjeb, kollox mixi sew. Imma hemm l-ibħret iħabtu. Hemm il-ġebel qed jgħajjed, hemm id-dinja tajjed li ħattwellet li ħateħles. Ma xi kultant il-bniedem jibqa' jiblaħ u jinsa li dak iż-żmien wasal. U aħwa għalhekk importanti li nxandru lil Ġesu. Illum il-ġurnata hemm maħwa oħra li jaħdmu miegħi fuq ix-xogħol. U meta jarawk għaddej għax jafu li tmur il-fellowship. L-ewwel botta ara l-pastor għaddej. Ara id-demonju kif tħossok. Jekk jien nixbaħ il-pastor ma inti min tixbaħ. U jibdew ġejjin ċertu domandi waħedhom mhux quddiem kulħadd, għax quddiem kulħadd nistħu. Għax dik domanda ara kieku fuq xi ħaġa xxena l-ewwel jiġu biex jara jekk inti tafx l-affarijiet u mhux hekk. Bħal dak li qallu mhux kulħadd għandu għajnejn biex jara. Għalkemm aħna Kristjani ħadd minnha mhu wibla ħaħwa u ġew. Kulħadd jaf x'inhuma l-affarijiet tad-dinja, kulħadd jaf li x'inhuma l-affarijiet li jħammġu l-ġisem. U l-għadu jiġi bihom quddiemek biex jilabek. Ma jekk inti teqpa' sod, teqpa' titkellem il-kelma t'Alla, jiskot. U jiġi mument flok jippersegwitaw huma, tibda tippersegwithom int. Għaliex ikollhom jieqfu. Imbagħad ix-xitan ħadu miegħu fil-belt imqazza. Qiegħdu fuq il-quċċata tat-tempju u qallu: jekk int bin Alla inxteħet għal-isfel, għax hemm miktub li l-anġli tiegħu jordnalhom jieħdu ħsiebek u li fuq idejhom jerfuk ħalli ma taħbatx riġlejk ma xi ġebla. U ġejja l-isbaħ sentenza. U qallu Ġesu, hemm miktub iġġarrabx lil mulej Alla tiegħek. Mela id-demonju kollha għandu l-Alla tiegħu. Mela Alla sidi xorta Alla tiegħu dak. Mela hekk hu Alla għalih mela jrid imil. Hekk qallu Ġesu. U nieħu pjaċir infakkar ilu d-demonju li sidi huwa fuqu. U sidi wedni li jekk jien it-tifel tiegħu għandi l-istess awtorità fuqu. U kemm il-darba kont f'xi aċċident u kont sa tmut u għal xi raġuni oħra skapulajt milli jiġrilek dak l-inċident. Ħansemmi wieħed biss. Konna din ix-xogħol u kont bejn żewġ lifters. Iż-żewġ lifters itnejlhom rriversjaw għal ġofija, ġifieri għal fuqi. U jien kont għaddej bl-iskib biex nixbru l-affarijiet li kien fadal. Xi ħadd itnejlhom semgħu il xi ħadd jgħid qiegħu. U kull ma kien baqa' bejn u bejn il-lifters kien hekk. Ħadd ma kien hemm fil-bit ħaħwa. Ħadd. L-anġli tal-mulej kienu hemm qed jipproteġuni. Każ ieħor tal-aħħar xi tipoġġiw li f'moħħ il-mulej allura. Kont fuq sellun fuq net, kważi tielet skaluna ta' fuq tal-xkafef. U dan is-sellun bħal xi ħadd jaqbad minn taħt u jtieħ daqqa ta' sieq. U jifdaqa waħda qbad nieżel xkaffa. U jienu nieżel ma ħassejt xejn. X'inqomt minn mal-art? Lanqas girfa. Imma suppost weġġajt gravi. Illa għaliex il-mod ta' kif niżel is-sellun iserraħ ma kienx mod naturali. Jien stess bqajt mibluħ kif ma weġġajtx. Bqajt mibluħ. Qed ngħidu dan mhux biex tgħidu l-aħwa da kemm qed jgħid affarijiet, imma biex inqabbel minn xi ġadda Ġesu minn xi xnaddu aħna. Li bħalma Ġesu kien ħajkun ipproteġut, hekk aħna din nkunu proteġuti. Tajjeb li anka fil-għodu aħwa nfakkarkom li titolbu u xxerdu d-dem ta' Kristu fuqkom qabel toħorġu mill-bib. Tinsewx l-anġlu tal-mewt meta ra d-dem tal-ħaruf mal-bib kellu jeqpa' sejjer.
U hekk irid jeqpa' sejjer meta jara dak id-dem tal-ħaruf fuqna. Għal darb'oħra x-xitan ħadu miegħu fuq muntanji għolja ħafna u rieħ is-saltniet kollha tad-dinja u l-glorja tagħhom. U qallu dawn kollha nagħtihom lilek jekk tinxteħed tadurani. U ġejja l-isbaħ sentenza. Imbagħad qallu Ġesu, itlaq xitan għax hemm miktub u hawnhekk nemmen lil mulej uża l-enerġija kollha li kien fadallu. Lil mulej Alla tiegħek għandek tadura u lilu biss taqdi. Imbagħad ix-xitan ħallieħu minnu fih ġew xi anġli u kienu jaqduh. Ġesu dak il-ħin se tara il-kuruna tad-deb f'rasu flok il-kuruna tax-xewk. Flok l-imsiemer qed idaħluhomlu f'idejh se tarawhom qed jaħslulu jdejh u saqajh bis-servjenti taħtu. Se tarahom ġejjin blikel jitimgħuh u kulħadd joffrilu l-aħjar li jista'. Imma xorta għażel lili u lilek b'dak is-salib. Għażel il-kuruna tax-xewk. Għażel l-imsiemer għax kien jaf li l-ubbidjenza hija parti mir-rebħa li rebaħ. Meta kien fil-ġnien tal-Ġetsemani Sidi beka. Sidi beka. Beża. Ma beżax biss għax kien ħajaddi minn dak l-uġieħ kollu. Imma beża għal mument li jinfiret minn ma missieru. Aħwa taf kemm tal-biża. Il-ftit żmien li ma milniex niġu għaw. Hekk qedlu l-mulejtlu qed inħoss taqtira milli ħassejt int li jiena nista' niġi għaw u nfaħrek. Xort qed nisma' l-kelma x'grazzi għandna Pastor Faithful li baqa' jxandar il-kelma fuq Facebook u fuq il-YouTube biex aħna neqgħu nisimgħu u neqgħu niġu mitmuha l-kelma. Flok qabatu qalu iwa mhux break għal COVID. Għażel li ma jħux break imma għażel li jkompli. U jien ngħidlu thank you Pastor. U jiena naf li hu għamel dan kollu minn qalbu. Għax naf li hu obbedjenti għal kelma ta' Sidi Ġesu Kristu. U li kull darba li ġejta u tkellem dejjem urrini li dak li qed jgħid huwa skritturali. Jiġifieri aħwa tippruvawx iżidu ma li hemm miktub. Tinsewx xejn f'Galatin. Li jekk xi ħadd iżid ma dak li hemm miktub ikun ħażin għalih. Għodu attenti aħwa. Tippruvax iddawwar x'hemm miktub biex jidher sabiħ. Illa li ġew sabiħ biżejjed. Illa li dak li jgħid Alla qatt mu ikraħ. Illa li dak li qed jgħid Alla qed jgħidulek mhux biex inti tobdi minnu biss, imma biex ibedek minn dak kollu li jista' jkissrek u jitfak l-infern. Mela, grazzi Ġesu. Aħwa użawa l-identità tagħkom fi Kristu, anka fl-evanġeliżm. Tistħux morru itolbu ma' aħwa oħra. Itolbu ma' nies li ma jafux fuq Ġesu. Taħsibx x'ħajjiġri waqt li qed titlob miegħu. Jien kont fihom sitwazzjonijiet fejn bżajt. Fosthom kienet konna din nistadu, konna din il-mistra, konna din nistadu jien u Fabien, u ġew grupp ta' tfal tal-mużew u bdew jilagħbu u jaqbżu l-baħar u jifirħu fosthom nara tifel nieżel jitsappab. Ma jistax jimxi. U dak il-ħin x'inqalu li huma tal-mużew u ħares lejn Fabien u Fabien ħarset lejja bħal speċi minn minna ħajibda. U passoltu kont jien id-defsa. U qedlu smani, qedlu qed nismak tgħid li siqek tuġak u ma tistax taqbes. Qedlu inti temmen b'Ġesu, għalliwa mela għalien imur il-mużew. Qedlu tajjeb, sewwa tagħmel. Qedlu ma temmen li Ġesu jista' jfejqek. Għalli mhux hekk jgħidu li Ġesu jfejjaq. Qedlu mhux jgħidu. Qedlu inti temmen li jista' jfejqek. Għalli żgur li jista' mela, għalli mela jista'. Qedlu mela nista' npoġġu idejna fuq saqaj jkun itolbu miegħek. Għalli ara ma tweġġanix ta'.
Għallu x'ħat għamel? Tlu għarajt, tlu ħanitlab miegħek biss, tlu tħabbix moħħok. Tlabna miegħu u għajneħ xelu fid-dmuħ. Qabes il-baħar, reġa tela, reġa qabes, reġa tela u reġa qabes. U wieħed minn sħabu għallu x'int tagħmel? Għallu għax saqajja mhux tuġani. Mar jiġri fuq is-superjun tiegħu. Għax ftit kienu l-bot. Għallu isma' sier, għallu inti għalfejn qatt ma tlabt fuq saqajja. Għallu għax kieku inni naqbes jien mhux issa. Reġa niżel jiġri u waħda mill-aħħar qabżiet li qabes waqt il-qabża qallu grazzi Ġesu. U tlajna l-ġenna. Dak il-ħin tlajna l-ġenna. Mhux ma pretendejx li jiġi jgħid li thank you jien, imma dik il-ħaġa mliet li qalbi bil-ferħ li huwa jaqbes, huwa jħoss is-saħħa li rċieva lura f'saqajh, irringrazzja lil Sidu biha. U hemm bdietlu l-identità li issa u qalli issa nitlob fuq min ikun moġuħ. Iġifieri aħwa tibżawx, tiddubitawx. U jekk ma jfiqx fin-natural, ħajfiq f'qalbu. Illa lix il-fatt illi jara lilek minn tant nies mort fuqu u għetlu Ġesu jħobbok u lest li jfejqek, diġà mlejtlu dak il-vojt li kien hemm bħalma kelli jien. Persuna kienet sejra tagħmel suwiċidju f'nofs tal-lejl. Konna din nitolbu u jien dak il-ħin xerrajta dil-persuna rrid nitlaq niġri minn fejn kont. Ma rridx noqgħod hemm. Ma rridx. Imma ma la jwaqqafni l-mulej aħwa. Għax ħassejt bħal nar kbir jinżel fuqi u tlabt lil-ħuti li kien hemm miegħi, kien hemm tfajla ma qed tilgħod timxi miegħi. Qed tilax f'nofs tal-lejl mhux ħammur inkellem il din il-mara. Qed tilax min jaf x'taħseb. Ifhem. F'nofs tal-lejl m'hemm ħadd waħedha mort fuqha jien tgħidlek ġejja tiegħi. Malli wasalt ħdejha emnuni aħwa ma nafx il-mulej vera tkellem dakinhar minn ġo fija. U għettela nista' ngħidlek xi ħaġa. Għalt li għajdli. Għettela sidek qed jgħidlek dak il-ħabel m'għandek xi tridu. Għettela dak il-post li kont sejra m'għandek xi tridu. Għettela x'dak li għajrek id-dar qed jistennik. Għettela u inti kont attendi post fejn tfaħħar il-Kristu u waqaft. U dak il-ħin stess talbitni nitlob magħha. U tlabna magħha u nħelset aħwa. U x'in qamet qalt li grazzi. Qalt li xin kont sejra nitgħallaq illa li smajt kliem kontra tiegħi minn persuna li nħobb li kien ir-raġel tagħha. Ma li kieku jien bqajt sejjer ruħ ta' dik il-persuna jafet l-infern. Aħwa tħallux dak li tista' tagħmel illum tagħmlu għada. Ħafna naħsbu li Ġesu telaqna. Jista' jkun hawn minnkom li qegħdin hawn li taħseb li Ġesu bħalissa telqek. Għax għaddej minn sfidi kbar. Intom li qegħdin id-dar ukoll jista' jkun li taħsbu li Ġesu telqek u ħallik waħdek għax forsi inti ma tiflaħx. Imma Ġesu qiegħed hemm. Ġesu qiegħed ħdejk. Illa x'la tħalt biex tisma' sinjal li għandek laġġ. U sinjal li tixtieq li tara l-moviment tiegħu jimxi fik. U nixtieq li nqumu flimkien aħwa. Ma ħnibda l-ewwel billi nitlob għalikom aħwa li qegħdin id-dar. Niddikjara f'isem Ġesu ta' Nażaret. Bil-weda li inti wetni missier li dak li niddikjara f'ismek mulej jiena nara. Niddikjara f'isem Ġesu ta' Nażaret fejqan totali fuq dawk il-qlub mulej. Fejqan totali fuq dawk il-ħsibijiet koroħ mulej.
fejqan totali fuq dak il-mart f'isem Ġesu Kristu. Nikmandawhom kollha biex jitilqu l-barra issa stess u niddikjara f'isem Ġesu Kristu li intom ħatkunu testimonjanza ħajja ta' dak li tlabna lil Sidi Ġesu Kristu, halleluja, u ħatkunu mfejqa u ħatkunu meħlusa f'isem Ġesu ta' Nazaret. Għal-glorja tiegħek, amen. Grazzi Ġesu. Grazzi mulej, nirringrazzjawkom aħwa li kontu magħna llum hawnhekk biex tisimgħu il-messaġġ. Grazzi Ġesu. Aħwa.